Fl-isem tal-Missier u tal-Ibn u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba t'Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu dawn ikunu magħkom il-koll. Nsellmilkom il-ġurnata tajba u nsellem ukoll il-daw kollha li qegħdin jisimgħuna u jarawna bil-mezzi tal-komunikazzjoni soċjali. Illum il-Knisja 22 ta' Jannar tagħmel tifkira importanti għalina l-Maltin u l-Għawċejn. Ħafna importanti, ħafna. Għax qegħdin infakru il-San Publiju ħanaqra xi miktub, Prinċep ta' Malta. Se nitkellmu fl-omelija. Nistedinkom sabiex tagħmlu l-intenzjonijiet tagħkom għal min tixtiequ titolbu u toffru min naħa tiegħi ser noffrija l-erbieħ ta' Toni, Karmela u Anġelu Borġ. Inti triq li twassalna għand il-Missier Mulej Ħnina. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġejt Kristu Ħnina. Inti lejna tal-qaddisin kollha Mulej Ħnina. Ħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. O Alla, intoġbok li San Publiju jilqa lill-Apostlu Missierna San Pawl u jżommu għandu bil-qalb. Għamel li bil-merti u t-talb tal-istess Publiju ngħixu fuq din l-art ma' qudiem miegħek bil-fidej u bl-imħabba biex niksbu wilejna ta' dejjem fis-sema b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix bisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Meta ħlisna mill-Arqa, sirna nafu li l-gżira kien jinsimha Malta. In-nies tagħha ġibu ruħhom magħna biħlewwa li ma bħalha. Laqgħuna tajjeb lilna l-koll u qabdulna ħuġġieġa għax kienet diet nieżla x-xita u kien il-barr. Meta Pawlu qabad qabda skuk nixfa u tafaħħhom fin-nar.
Fit-Sku kien hemm lifa li malli ħasset isħana ħarġet u qabdet Majid Pawlu. In-nies tal-Gżira kif raw il-lifa mdendla Majidu bdew jgħidu wieħed lill-ieħor. Dan ar-raġel żgur xi qattil għax għad li ħelisa mill-baħar il-ġustizzja ma ħallitux jgħix. Imma hu farfar il-lifa ġonnar u ma ġralu xejn. Huma stennew li se jaraw jintefa' jew jaqa' u jmut f'daqqa. Wara li damu jistennew ħafna u raw li ma ġralu ebdedeni, bidlu l-ħsieb u bdew jgħidu li kien xi Alla. F'dawk l-inħawi kien hemm loqsma tal-prinċep tal-Gżira li kien jismu Publiju. Dan laqana u bil-qalb kollha żamna għandu 3 ijiem. Missier Publiju inserta mixħud, marid bid-deni u diżenterija. Pawlu daħal ħdeħ, għamel talba qiegħed ideħ fuqu u fejqu. Wara dan imbagħad bdew ukoll jersqu għandu l-mordra l-oħra tal-Gżira u hu fejjaqhom. U rewna ġeħ kbir u meta ġejna biex nitilqu qabbew fuq il-ġifen kull ma konna neħtieġu. Il-kelma tal-mulej. Int mulej is-sem tal-wirt tiegħi. Ħarisni o Alla għax fik jien nistken. Jien għedt lill-mulej, inti sidi m'għandix ġid ieħor ħliefek. Mulej, inti s-sem tal-wirt u r-risq tiegħi. Inti iżżomm f'idejk xortija. Imbierek lill-mulej li tani l-fema, imqarb il-lejl qalbi tallimni. Inżomm il-mulej dejjem qudiemi, għax beħ fl-eminti qatt ma nitħarrek. Inti tallimni triq tal-ħajja, hemm il-milja tal-ferħ quddiemek, hemm l-għaxqa għal dejjem fl-emintek. Inqumu bil-wifqa. Alleluja. Alleluja. Natikom kmandament ġdid li tħobbu l-xulxin kif ħabbejtkom jien, jgħid il-mulej. Il-mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu. Meta jiġi bin il-bniedem fil-glorja tiegħu bl-anġeli kollha miegħu, imbagħad joqgħod fuq it-tron glorjuż tiegħu u qudiemu jinġabru l-ġnus kollha u hu jifridhom minn xulxin bħalma r-raj jifret in-naċ mill-mos. In-naċ qiegħdhom fuq il-lemin tiegħu u l-mos fuq ix-xelluk. Imbagħad is-sultan jgħid lil dawk ta' fuq il-lemin, ejjew imberkin minn missieri, ħudu b'wirt tagħkom is-saltna li tħejjiet għalikom sa mill-ħolqien tad-dinja. Għax jien kont bil-ġuħ u tmajtuni, kont bil-għaġġ u sqejtuni, kont barrani u lqajtuni, kont qiegħri u libbistuni, kont marit u ġejtu tarawni, kont fil-ħabs u ġejtu iżżuruni. Imbagħad iwiġbuh il-ġusti mulej jgħidulu, meta rajniek bil-ġuħ u tmajniek, bil-għaġġ u sqejniek, meta rajnik barrani u lqajniek jew qiegħri u libbisniek, meta rajniek marit jew fil-ħabs u ġejna inżuruk. U s-sultani weġibhom u jgħid, tassew ngħidilkom kull ma għamiltu ma wieħed mill-iżgħar fost dawn ħuti, għamiltuh miegħi. Il-kelma tal-mulej. Dal-għodu irrid inwassalkom biex nistaġbu daqsxejn, għax m'għadniex nafu nistaġbu. Nieħdu kollox kif ngħidu bl-Ingliż, for granted. M'għadniex nistaġbu. M'għadniex ngħidu imma dawn l-affarijiet. Imma kif? Xejn, kollox miexi for granted u tafad dak is-switch u tagħmel dak in-numru u koll.
dal-għodu rridu nistaġbu ħafna. Imma staġib għaddejs. Staġib għaddejs. Għaliex? Għaliex rridu nistaġbu? Għaliex? Għax l-isem tal-Għażiża Art Twelidna baxxu raskum ta' Malta tagħna, l-isem tagħha miktub fil-ktieb tal-Bibja, fil-ktieb Qaddis. Iktar minn 2000 sena ilu. U ħadd ma ħajħasru. Mhux staġejb dak. Għaw xi Amerika msemmija fil-Bibja, għaw xi Ingilterra, għaw xi Ġappun, billi enorm Malta. Staġbu, staġib Qaddis. U xin tistaġib b'mod Qaddis, erfa' rasek il-fawq, ejdlu grazzi, Sinjur Alla, grazzi, grazzi. Smajtu kif bida l-Atti tal-Apostli, l-aħħar kapitlu, l-aħħar chapter, 28. Meta ħlisna mill-arqa, jabdak il-bikit, jenna ġam karan ferfer. Meta ħlisna mill-arqa, sirna nafu, ma kienux jafu, sirna nafu, dak ħabsejn, dak fuq ixtajta telew, għarlanejn ta' min ipittirom bil-ħwejjeġ. Qabżu l-baħar biex jisalvaw, ħataqbeż bil-ħwejjeġ, ikollok xi ġakkat ta' ħosna, iktar tniżlek milli terfek. Meta ħlisna mill-arqa 14 ġurnata, la xemx u laqqas kwiekeb jgħid qabel din l-istorja. Meta ħlisna mill-arqa sirna nafu, ma konnex nafu, għalulna sirna nafu li l-gżira li ħbatna magħha, li tfarrakna magħha, li l-ġifen tkisser kien jisimha Malta. Kien jisimha Malta. Mhux staġejb dak. Dan qegħdin fis-sena 60 biss wara Kristu ta' mhux 200, 300 sena, 500 sena, 1000 sena wara Kristu, 6 sena 60. L-Apostli kienu għadhom ħajjejn. Għax Pawlu ta' ma' Pietru mbagħad Ruma, l-Apostli numru minnhom kienu għadhom ħajjejn sena 60. Walla ried il-Providenza ridet li qabel ma jispiċċa Ruma dan il-personaġġ li issa nar is-sibt jekk Alla jrid nagħmlu l-konverżjoni tiegħu, Pawlu, jirfes fuq Malta u xandrilna il-Kristu. Imma llum niffokaw fuq il-kap. ċertifikat mill-aqwa. In-nies tagħha tal-gżira ġiebu ruħhom magħna biħlewwa li ma bħala. Bil-Grek hija l-kelma filofronos, darba oħra biss tinstab fil-Bibja. Ma setewx iġibu ruħhom filofronos magħna aqwa milli ġabu. Ġabu ruħ, u ma kienux jafuhom, u ma kienux jiftehmu bil-lingwa, għax ta' fuq il-ġifen kienu jew jitkellmu bil-Latin jew bil-Grek. Il-Maltin puniku, lingwa semitika. Ma tantx kienu jiftehmu. Ġiebu ruħhom magħna biħlewwa li laqgħuna tajjeb. Il-kol 276 ruħ. Laqgħuna l-kol tajjeb, il-kol. U qabdulna n-nar. Imbagħad
ħalli naqbax il-ħejn, l-aħwin. Sana ma tkunx bizzajiet ħejn għad il-lezzjoni tal-lum. ħanaqbis. Imbagħad fil-gżira kien hemm il-kmand. Kien jismu Publiu, il-prinċep tal-gżira, bil-Grek Protos, l-ewwel Protos Tesnesu, l-ewwel wieħed Protos of tes genitive, l-ewwel wieħed tal-gżira, il-Protos, u traduċewa prinċep. Protos Tesnesu. U x'kien jismu dan l-ewwel wieħed? Ġifieri l-kmand, dak li tista' l-ewwel wieħed, il-kmand x'kien jismu? Publiu, Popol. Għamlek hawn knisja dedikata lih, x'kejkna kappella. Dan laqana bil-qalb u żamna għandu 3 ijiem. Dawk in-nies kollha. U Pawlu ippremjah għax laqgħu għandu, għalhekk smajna mbagħad il-Vanġelu għal kemm jaqbel. Katina, smajna l-Vanġelu kont bil-ġuħ u tmajt. Kont bil-għaċ, kont bl-aħwejjeġ, kif qed għarbenin kienu. Wara kumbatt ta' arqa bħal dejk. Kont eri u libbistoni, preċejs il-Vanġelu, mal-festa tal-lum, għalhekk mażul għalhekk il-Vanġelu. Jaqbel, preċejs, il-Bibja kemm sabiħa ħawti, il-Bibja, iġġennek. Ara kemm jidħol f'dettalji, għax dan kitbu Luqa, u Luqa kien ta' bejb, u Luqa kien magħhom, Luqa kien ma' Pawlu Malta, ġemijew. Difatti ngħidu li għandna xi pittura minn ta' Luqa. Jalla hekk. Luqa kiteb din l-istorja, kellu first hand information, kemm miegħu. U x'jgħid? Jgħid Missier Publiu. Issa missieru, missier il-prinċep tal-gżira, kemm marit, mard gravi, imdendel, ħajmdendel. Deni qawwi, deni u dizinterija. Dizinterija jiġifieri ħireġ id-dem minnu, ħajmut. Sajdon jittraġija sab id-dem, ħireġ id-dem. L-effett tad-deni kbir li kellu malarja. Għax kien hemm ħafna skont l-istudjusi kbar tal-Bibja insellmulhom minn hawn mietu llum to. Kien hemm ħafna ilmaqijiet bin-nemus u kien velenus. Allura denej u diżen jagħmel demdendel ħajmewt. U Pawlu daħal ħdejh għamel talba qiegħed idejh fuqhom u fejqu. Il-missier Publiu. Mhux biss għax fid-dinja jekk ħuti ta' għati u l-mulej jagħtik ħafna iktar, għati bil-ferħ u l-mulej patti ara x'qal. Mhux il-missieru biss fejjaq. Jers u bdew jers u għandu il-morda l-oħra tal-gżira ma qalx kemm numru issa u Pawlu fejjaqhom. Imbagħad l-aħħar ċertifikat wara 3 xhur ta' segdam, 3 xhur. Meta ġejna biex nitilqu, imma semgħu sabiħ, għalhekk iridu nistaġibu, x'ma tistaġibx. Meta ġejna biex nitilqu, dan u sħabu 3 xhur b'nazza u sejrin lejn Ruma, jkomplu Ruma. U sejjer għal martirju biex jaqtewlu rasu. Tajba dejn tal-lipriet kal-Vanġelu, San Pawl. Għalhekk imbagħad hemm dik it-traduzzjoni li xinqatewlu rasu qabżet 3 darbiet u kull fejn qabżet 3 għajn, hemm post ismu Tre Fontane, rib San Pawl, for Lemura. Mela meta żejna biex jitilqu isimgħuha. In-nies tal-gżira qabbew fuq il-ġifen
kull ma konna neħtieġu, imma kemmu ċertifikat kbir ħoti. Tawna l-qamħ, tawna l-ġarar, għax ġarar ma kan baqalhom, jien għamil ħafna studji fuq dan l-iżdak. Meta kellhom ħaffu il-ġifen biex ma jereqx, il-kommentarji li kirmew anki l-ġarar tal-ilma, kellhom kien ikollhom ġarar kbar jimlewhom bl-ilma qabel ma jitilqu il-maħell biex jixorbu. U kien ikollhom it-tejn u żrieraħ, affarijiet li jżommu. Dak kollox xeħtu l-baħar ma kan baqalhom xejn. Ġifieri tawhom il-ġarar u imlewhom l-hom bl-ilma kull ma konna neħtieġu. Biex minnaw ħan ikkonkludi taħut l-eżis kemm għandna x'nistaġbu staġib għaddejs lis-Sinjur Alla u ngħidulu grazzi tal-snin daqshekk bikrija batilna l-aqwa u stess jgħid ħdim daqshom il-koll. X'kien ma ngħidx jien, għal Pawlu. L-aqwa apostlu sena 60 jgħallimna l-Kristu kemm għandna x'nużawha u napprezzawha il-fidi, it-twemmin li ġabilna dan missierna. Ejjew nkomplu dal-qudiesa u ngħidulu grazzi u nitolbuh biex aħna l-ewwel nett aħna nożżu l-fidi u meta nożżuha ngħadduha wkoll il-uliedna u l-ulied uliedna. Bil-wifqa. Aħna u niftakru llum fil-qalb kbira li San Publiju il-prinċep ta' din il-gżira laqa għandu lil Pawlu u lil sħabu ejjew nitolbu. Misser Qaddis iqaf mal-Knisja tiegħek li f'pajjiżna u ħarisa u wettaqa u mexxija fis-sewwa nitolbu. Iqaf mar-rajja spiritwali, jiġifieri mal-isqifijiet l-Arċisqof u l-Isqof tagħna Toni biex bil-kelma u bl-eżempju iwettquna dejjem fit-tagħlim tal-Knisja nitolbu. Bijet minn fostna kull tinġejs u kull tagħlim qarrieq li jista' jħeddet il-fidi tagħna nitolbu. Ilqa' fiħdanek l-erwieħ tal-purgatorju u dawk li għalihom qegħdin noffru din il-quddiesa u lqaħħom fis-saltna tiegħek nitolbu. Nirringrazzjawk mulej illi fil-żmien tal-providenza tiegħek battilna l-San Pawl u għamiltilna bħal l-ewwel l-Isqof tagħna lil San Publiju bi Kristu Sidna. tal-boħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Il-qamu lej is-sakrifiċċju ta' tpatija u tifħir li sejrin noffrulek fit-tifkira ta' San Publiju biex naqilgħu l-maħfra ta' dnubitna bi Kristu Sidna il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Nidżu ħajr il-mulej Alla tagħna.
sewa u xieraq tas-sew mulej Mister Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidda. Għax biex timla bil-ferħ il-Knisja tiegħek fil-festa ta' San Publiju int qawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu. Issaħħaħa fil-erf bit-tagħlim li hu xandar u tilqa' talb li jagħmillek għall-ħarsien tagħha. Għalhekk mal-anġli u l-qaddisin infaħruk u ntennulek bla qeda Qaddis. Qaddis tas-sew int mulej inti l-għajn ta' kull qdusija, qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati bħal-ħobs. Radlek il-ħajr qasam ta' lid-dixxipli għalilhom ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, reġa' radd il-ħajr, tal id-dixxipli tiegħu għalilhom ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi, Sinjur tiegħi u Alla tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidej. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax għożbok tilqana quddiemek biex naqduk u miċ-ċakontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ttaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien fil-qaddejja tiegħek Toni, Karmela u Anġelu Borġ. Daħħal lilhom u l-erwieħ li hemm fil-purgatorju fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbu kati lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem fl-imkien mal-Verġni Mqazzu Alla Marija, ir-raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostli, San Publiju u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek, bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew inkomplu nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li benta Alla s-salvazzjoni tagħna missierna. Ħobżna ta' kull. Għalista nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u ħnina tijek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa mid-dnub u mħarsa mill-inkwiet, aħna nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi la tħares lejn dnubitna iżda ħares lejn il-figli tal-Knisja tiegħek, għatija slimu l-għaqda li jintrid fiha int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn, paċi magħkom. Il-ġisem flimkien mad-demm ħaruf talla
danu Ġesu il-ħaruf ta' Alla li jneħħi d-dnub tad-dinja ħen aħna dal-għodu mistiedna għal din l-ikla ta' dan il-ħaruf mulej. Glorja lil Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Grazzi, Sinjur Alla. Nitolbu, o Alla ta' dejjem li tista' kollox, Missier ta' kull faraġ u slim, aħna nġbarna hawn flimkien fit-tifkira ta' San Publiju biex nagħtu ġeħ lill-ismek bis-sagrament ta' ibnek il-waħdini, għatina li jitqarbina li għamilna tkun għalina ran tal-fidwa bi Kristu Sidna. Slim għalik Marija bi grazzi mnija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Madonna Tapini, Sultana tal-Familja, il-mulej ma'kom, ibarikkom u ħariskom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu is-Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu.